Xi qabelkom ħalli Inselmulkom sinjuri u nalqalkom għal shooter. Min ma jara shooter? Għanna tariffa liħ. U jekk tara xi ħaġa fit-triq u tibatilna, bikba tariffa. Tibatilna. Tariffa hija l-kelma tal-momentu isa. Jagħmel, Għadu kemm idaħħal ħafna tariffi mad-dinja kollha, anke fuq il-Gżejjer Heard, kellu billboard f'idea. fuq il-Gżejjer Heard and McDonald. Issa daw il-Gżejjer il-problema għamel inti għandek id-ditt id-daħalet tariffi ma ta' ma jiex l-ebda uman fuqhom fuq daw il-Gżejjer. Penguins biss, u ilu ħafna ma jiex għad fuqhom. Issa dal-penguins mill-lider ħadu bi kbira ħafna. Avolju ma nistax nifhem dat tariffi kif ħaeffettwa mhux daħut għandhom. Silġ għandhom. Ma nafx jistgħu jimportaw jew jesportaw lil Mhux mod li kienu qed idaħħlu xi silġ, xi blokok ta' silġ illegalment fl-Amerika. Jista' jkun kieku mpattilu tajjeb u nagħmilhom it-tariffi fuq Pingu, eżempju, li jaraw it-tfal. X'aħseb? Pingu, dak verġuni. U jien ma nistax nifhem għaliex għandu daqshekk għalihom, għax jekk toqgħod tħares daqsxejn lejn daw il-penguins u tħares lejn Trump, għandhom l-istess hairstyle għalija. Proset, għandek għajn kbira. U sinjuri l-lum xinu? Illum huwa jum it-tuluri u aħna ma xtaqniex illi tgħaddi dil-ġurnata mingħajr ma nfoġġu ftit taħsib ukoll. Bħal da żmien isiru bosta drammin ma' Malta u Għawdex u aħna għażilna wieħed partikolari li se ħażebbuċ u maħbib tagħna. U Daniel sejjer semmek ħalli jara kif l-atturi jippreparaw karattri bħal mija omna Malta. Edin ma' Rosen, parti miż-Żappuġġ Pageant Group, u inti ħad tkun qed tinterpreta l-parti tad-Duluri. Kif tipprepara l-parti bħal di? Fil-verità bdejt nagħmel il-parti tal-Madonna propju meta jien sirt Tom. Għax ħassejt li iktar nista' inħoss l-emozzjoni ta'hom ma' bina. Parti speċjali ħafna, tirrikjedi ħafna preparamenti anke mentalment minn qabel. Fil-verità nħoss l-irwol importanti minħabba li Ġesu kif qalu fl-aħħar rid li tkun omna wkoll. Għalhekk nkun irrid inwassal il-messaġġ ukoll iħossu l-preżenza tal-om u li qed tifhem ta' kollu li kulħadd jista' jgħaddi minnu. X'inhu l-messaġġ li qed tipprova twasslu bil-paġent ta' din is-sena? Inkunu mera għal nies li fis-soċjetà tagħna huma jew emarġinati jew li ħadd ma jagħti każhom. Fakkarna x'fadal biex niġu narawkom. Mela, issa ħanamlu rappreżentazzjoni tal-Kalvarju mewt u qawmin ta' Ġesu f'nhar il-ħamis ix-xirka u l-ġimgħa l-kbira. Ħamis ix-xirka tkun flaxija, issir kull sija mit-8 lem u l-ġimgħa l-kbira qisu mid-9 lem l-istess. Issir kull sija għax tliet darbit. Mela inħajrukom biex tiġu taraw waħda tkun fl-atmosfera wkoll. U tradizzjoni oħra tal-żminijiet kulħadd issu jaqbad u jaġib dejja dawk id-daxxi ta' films jew series li għandhom x'jaqsmu ma' dawn iż-żminijiet, tajjeb. U fil-fatt aħna biex nieħdu parir l għandna għad-direttur daqshekk disponibbli magħna nagħmlu kuntatt miegħu ma' Alfred iċ-ċok. Taf għalfejn ċok? Le, Għax-ċok ġibs. U għed żgur li l-lum f'dal-jum għaddejs ħad titkellem miegħu. li wedni li ħajrażżan il-sin u ħeqokwit. Kat! Daqshekk, kat! Rajt Nisander, laqqas biss tkellimt ħażin, Rose, prova żomma, mhux fid-duluri biss imma dejjem. Tajjeb għalik u tajjeb għal ta' madwarek ngħid jien. Jien Alfred iċ-ċok u llum ħankun qed nagħtikom ftit pariri sewja Sander tajjeb. Al Pacino, go home, no more work for you today. Al Pacino, tiddiriġi l-Al Pacino. Sander, ignorant ma titħaddem naqqa xjuħ biex tieħu xi ħaġa mill-gvern ukoll Sander. Isma' għajdenna x'films għandna nsegwu f'dawn il-ġimgħat tal-għid. Skont Alfred iċ-ċok. U taf għalfejn dun iċ-ċoku? Għalfejn għajdli. Għax Tom Gibbs. Mela, għal dal-ġemat Sander irid ikollok film li jkun fih ċertu dwejja. Ekku, proset, Film li fih il-ġagbinizmu, li fih jitradu. Eżatt, bħal ġu daw la vrew, proset. Film illi fih ikun hemm min qed jipprova jagħmel il-ġid, però mbagħad xorta waħda jsalbuk. Vera wkoll, proset, toġobni llum. U bdejt naħseb naqra u xi ħaġa li taqgħad da kollu post wieħed biss hemm biex taraħ. Liema film, liema. Iċ-channel tal-Parlament. Bla kliem ħallejtni, però taf naħseb għandek raġun għal darba. Action!
Grazzi tal-li kontu magħna. Niltaqgħu għada l-lejl tajjeb.